Il-15 Ottubru tal-1979 kien jum iswed fl-istorja politika ta' Malta. Avvenimenti li jibqgħu imniżla fl-istorja tal-pajjiż bħatnej l-iswed, il-ġurnata meta grupp ta' partitarji laburisti mhux biss kisru 3 każini tal-Partit Nazzjonalista, iżda attakkaw u kisru id-dar tal-familja tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Edi Fenekadami u kisru u ħarqu l-istamperija ta' The Times fil-Belt. Din il-vjolenza titpoġġa fil-kuntest tal-vjolenza politika li kienet titwettaq dak iż-żmien u li fija partitarji laburisti kienu organizzati biex jattakkaw attivitajiet politiċi tal-oppożizzjoni nazzjonalista. Attakki sistematiċi li fihom mhux biss tkissru l-każini iżda kienu feruti gravament in-nies. Dakinhar tal-15 Ottubru tal-1979, partitarji laburisti daħlu l-Belt u attakkaw il-każini nazzjonalisti tal-Furjana u tal-Belt. Waraw ma kisru wkoll l-istamperija ta' The Times fil-ħin li l-ħaddiema kienu ġewwa qed jistampaw il-ġurnal tal-għada. Il-ħaddiema ħarbu minn fuq il-bjut. Mill-Belt il-laburisti marru bil-Ħirkara fejn kisru l-każin nazzjonalista fit triq il-Wied u minn hemm telgħu għal triq il-Kbira fejn ftit metri l-isfel mill-assa tal-Pulizija attakkaw u kisru d-dar tal-familja tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Edi Fenekadami.